Għaddiġi moħra wasalna fil nofs l-ulju pratikament tal-2023 u dan huwa l-aħħar program li ħankunu flimkien qabel il-vaganzi tas-sajf. Huwa program interessant immens, ħankunu qegħdin nitkellmu ma' diversi membri parlamentari Ewropej, speċjalment dwar din il-plenarja li għaddejja bħalissa u naf kemm il-membri parlamentari Ewropej speċjalment illum waqt li qegħdin nitkellmu kemm huma impenjati minħabba diversi voti li qegħdin jittieħdu fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Miegħi fuq il-linja fil-fatt għandi lil Josien Kutajjar, membru parlamentari Ewropew li irnexxilha iddeffisni litteralment fl-iskeda impenjata tagħha. Grazzi ħafna Josien talli qiegħda magħna u nirringrazzjak ukoll tal-kontribut dejjem tiegħek f'dan il-programm. Grazzi lila kamanda tal-opportunità biex nispjegaw ħidmietna. Eħe, fil-fatt Josien, kif aċċennajt propju issa il-plenarja ta' l-ulju hija imballata punti vera importanti, l-ġid vera importanti, voti verament importanti. U fost oħrajn kien hemm suġġetti li inti partikolarment bħala Maltija Awċija, meta ngħidlek Maltija nkunx qed inħalli barra l-element Awċi, qas tista' miegħek tħalli barra l-element Awċi. Però inti kont li xprunajt ħafna dettalji minn dawn il-ġid partikolari u ħankun qed nitkellmu ftit dwarhom fil-programm tal-lum. Nixtieq nibda dwar il-viżjoni tiegħek in ġenerali ta' din il-plenarja l-importanza tagħha. Nibdew minn hemmhekk. Mela kienet plenarja impenjattiva mens fejn ħadna voti fuq xelta differenti tal-liġijiet essenzjali tibda minn dawk ambjentali oħrajn fuq ġrittijiet umani imma wkoll fuq aspetti oħra diġitali li wkoll huma importanti. Rapport ukoll li ħdimt fuq b'mod dirett bħala l-uniku Maltija fil-Kumitat tal-Istrateġija ta' wara l-pandemija, kumitat temporanju li ġie mwaqqaf għaliex ħassejna l-bżonn li minkejja li issa r-restrizzjonijiet tal-pandemija ħafna minnhom għaddew. Ma rridux ninsew l-impatti li ħallet u rridu nitgħallmu x'ċertu tagħlimiet biex inkunu reżiljenti għall-futur. U hemmhekk bħala l-uniku Maltija membru ta' dal-kumitat u bħala soċjalista mbuttajt il-qudiem b'mod sħiħ l-element soċjali l-impatt li l-pandemija ħallet fuq it-tfal, l-anzjani tagħna, fuq persuni vulnerabbli, il-disproportionate care duties li ħallet ukoll speċjalment fuq in-nisa iż-żieda fil-vjolenza domestika, l-impatt fuq is-saħħa mentali li kompla jiżdied mill-pandemija li lawn. U għaldaqstant dawn kienu kollha oqsma li mbuttajt il qudiem u kburija ngħid li fir-rapport li votajna wkoll propju f'dil plenarja ukoll dawn l-aspetti ġew riflessi għaliex rajt li kollna referenzi b'saħħithom li jagħmlu ġieħ lill-aspett soċjali fejn iridu nkomplu naħdmu l-kol flimkien. Imma mbagħad Amanda wkoll kien hemm voti oħrajn li kienu importanti il għaliex mhux biss mill-aspett ta' xi jfissru għaliex jien naħdem fuqhom b'mod dirett fil-kumitat tiegħi anke fis-stadju ta' kumitat. U hawnhekk nagħmel referenza għal żewġ setturi, iċ-Chips Act li tkellimt miegħek dwar b'mod iktar sensi f'xi xhur ilu. Ekku, da biex niftehmu is-semi konduturi, iċ-chips daw li għandna kollha fil-mobiles, għandna fl-equipment kollu li konna d-dar, fil-appliances, li tista' semmi kollox jaħdem fuq ċipe bżar illum il-ġurnata. Però inti ilek taħdem xhur sħaħ fuq din il-liġi li jissa votajtu dwara, x'san nkunu qegħdin naraw bħala żvilupp wara dan il-vot, Josien? Mela, ħajkunna liġi ġdida li hija essenzjali li ġara Amanda li ndunajna li m'għandniex biżejjed provista. M'għandniex biżejjed provista ta' daw iċ-ċipeb seb il-kondutturi kif qed tajt tajjeb inti jinsabu fl-appliances li nużaw, il-conditioners, mobile phones, etc. U mill-pandemija li lawn żdiedet ukoll id-domanda għaliex kien hemm ħafna persuni li bdew jaħdmu mid-dar, li marru iktar online u għaldaqstant kien hemm bżonn iktar f'da s-settur. Mbagħad bdiet il-gwerra, ġifier il-gwerra wkoll affettwatu ħafna dan is-settur.
U għandu najna u kol kem importanti li bħal-Unjoni Ewropea nkunu iktar indipendenti, għaliex kif aħna bħalissa niddependu wkoll sa ċertu punt minn pajjiżi terzi. Għandna kumpaniji importanti fiħda l-Unjoni Ewropea, inkluż l-ST Microelectronics li hija bbażata f'pajjiżna u li tipprovdi wkoll hija waħda mill-ikbar employers f'pajjiżna ma' wkoll tipprovdi Serħan il-moħ biex inkomplu nżidu l-autonomija tal-Unjoni Ewropea l-indipendenza biex nipproduċu iktar ċipep li huma tant essenzjali. U fir-rigward li għamilt u l-imbuttajt il-qoddim elementi biex naraw l-kumpaniji stability bħal microelectronics f'pajjiżna li kif kienet il-proposta tal-Kummissjoni ma kienitx se tiġi inkorporata. Fejn jidħlu fondi u benefiċċji li tista' tieħu għaliex kienet ġo stabilita rajna li daw il-kumpaniji jibbenefikaw ukoll. U kemm nieħu pjaċir li nisma' wkoll li riċentament tħabbar li din il-kumpanija se tkun qed tibbenefika minn fondi anke it-tfit mal-Gvern Malti fondi tal-għajnuna tal-Istat għaliex ġiet meqjusa il-servizzi li toffri il-produzzjoni il-manifattura f'daw il-qasam huwa wieħed ta' servizz ekonomiku Ewropew li huwa essenzjali għalina l-kol. L-aspet digitali huwa importanti ħafna għalhekk il-ħidma tiegħi f'dal settur ma qatatx għaddejja b'ħidma konġunta fuq diversi liġijiet importanti la dwar l-interoperabilità biex insaħħu s-servizzi pubbliċi, ix-short-term rentals li ħankunu qed nivvotaw ukoll fuq il-pożizzjoni tal-Kumitat ta' Trasport u Turizmu proprju l-ġimgħa d-dieħla biex naraw li kollna qasam fil-settur tat-turizmu illi ikollna wkoll pjattaformi digitali li jaqsmu id-data mal-awtoritajiet pubbliċi biex dawn ikunu jistgħu mbagħad jagħmlu policies li jirregolaw aħjar da settur tant famuż fil-qasam turistiku li ħafna minna wkoll ġieli nibbukjaw via pjattaformi bħal Airbnb u Booking.com biex naraw ukoll li kollna settur pożittiv u sostenibbli. Trasparenti u tista' serraħ rasek minnu wkoll għaliex ħafna minna kemm min jikri u kemm min jikri biex umur bħala vaganza u jgħix x'imkien għal dawk il-ftit jiem, trid isserraħ moħħok li fejn ibbukjajt huwa ta' ċertu standard li qed iħallas. It-taxxi li inti fuq kollox ġa ħallastom. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li inti kont spjegajtilna li jagħmel ħafna sens li konna dan il-qasam b'mod trasparenti wkoll. Ekku, u l-impatt ukoll pożittiv fuq l-ambjent u l-soċjetà lokali, n-nies tal-lokal. Ġifieri aħna rridu naraw li l-awtoritajiet pubbliċi kollhom iktar dejt. Ta' informazzjoni f'idejhom il-pjattaformi u dawk li jikru l-proprjetà. Ħafna Maltin ukoll u għawġin ikomplu wkoll jdawru l-aspett ekonomiku li huwa importanti u joffru dawn l-alternattivi ta' akkomodazzjoni turistiċi, imma wkoll ikun hemm ambjent pożittiv, impatt pożittiv, sostenibbli fuq is-soċjetajiet lokali wkoll fuq l-aspett ambjentali. Imbagħad xtaqt ukoll li nitkellem miegħek għax naf li dan huwa qasam li huwa ta' interess għalik dwar il-liġijiet il-ġodda li ħajkolna tal-Fit for 55. U l-qasam ambjentali fuel sektar notfa u infrastruttura li tipprov di possibilità li ikollna arja aktar nadifa wkoll. Dan huwa qasam importanti immens u kien hemm xhur ta' negozjati kburi immens li fil-waqt li għandna miri ambizzjużi ferm għaliex hekk għandu jkun għaliex l-ambjent u l-klima mhumiex se jistennew. U anke f'del plenarja ħadna vot importanti bħala soċjalisti mbuttajna bil-qudiem bisħieħ fejn jidħol ukoll il-Nature Restoration Law li hija liġi importanti ferm ukoll. Iżda wkoll daw il-liġijiet bħala parti mill-Fit for 55 package. Illi kollna infrastruttura fix-xatt. Infatti jekk aħna mmorru l-port il-kbir naraw li hemm din l-infrastruttura fiżika. Illi qed titħejja biex naraw ukoll li l-vapuri li jiġu fil-portijiet sana jitfu l-magni tagħhom jistgħu jqabdu ma' din il-faċilitat elettriku provdut mill-Membri Stati, minn pajjiżna, mill-gvernijiet u l-awtoritajiet lokali u jkollna arja iktar nadifa
li tħal l-impatt iktar pozittiv għall-ambjent imma wkoll għan-nies fil-madwar. U xi ħaġa li nkburja fija mens hi li imbuttajt il-qudiem l-aspett li rridu nsaħħu il-fuels notfa. U naraw li kollna iktar riċerka u innovazzjoni fis-settur biex anke l-market rispettiv ikun is-suq rispettiv ikun ukoll ippreparat biex ikollna dan il-fuels notfa li jkunu hemmhekk fis-seħħ b'mod affordabbli u b'mod ukoll li jaqbel għall-industrija xi ħaġa li rridu nkomplu naħdmu fuqha b'mod kontinwu. Imma wkoll illi fejn jidħlu gżejjer żgħar bħal Għawdex illi jiddependu fuq it-trasport bil-baħar biex ir-residenti u l-persuni li jagħmlu n-negozju f'daw il-gżejjer ikomplu għaddejjin ma jiġux maqtuha għaliex dan huwa l-uniku mezz ta' trasport fil-verità presso poco, essenzjali illi nirrikonoxxu illi dawn bħala punt ta' ġustizzja soċjali, bħala punt ukoll ta' free movement li huwa pilastru essenzjali wkoll tal-Unjoni Ewropea. U l-movement ħieles u essenzjali niżguraw illi kollhom trattament naqra differenti. Mhux li ma jagħmlux dil-qalba ambjentali illa li xonku huma jridu jimxu l-qudiem, imma mbuttajt il-qudiem emendi li jagħmluha wkoll b'mod pożittiv u ta' suċċess fil-liġi aħarja li ħad tiġi fisseħ illi gżejjer bħal Għawdex ukollhom ftit iktar ċans illi jagħmlu dil-qalba. U infatti hawnhekk ġibt kopja wkoll tal-liġi li se tkun tiġi fis-seħħ għandhom li eżenzjoni li tiġi fis-seħħ sal-aħħar tas-sena tal-2029. Ftit iktar nifs iżda li huwa importanti. Fil-verità meta toqgħod tirrealizza ġożjen dan mhumiex kapriċċ illa lix inti bħal qed nieħdu eżempju ta' Malta u Għawdex. Ovvjament il-Gvern Malti anke b'fondi tal-Unjoni Ewropea l-ewwel li kien sa jenfasizza fuq il-proġett tal-port il-kbir. Jiġifieri qishom dejjem ikun hemm priorità lejn proġetti pjuttost ikbar għax jidħlu ħafna iktar vapuri ta' merkanzija, ta' turisti, eċetera. Imma mbagħad fejn għandek Għawdex ikollu bil-fors jistenna ftit iktar, ġifri mhux b'kapriċċ biex jieħdu aktar slow l-affari, imma biex tagħti aktar spazju li dawn il-gżejjer ma jintesewx ukoll. U kif tajjeb inti ġifri xorta se tissir għall-benefiċċju tal-għawċin ukoll. Però tieħu minħabba li jieħdu mhux qed ngħid inqas priorità, però ovvjament il-proġett il-kbar dejjem jingħataw spinta l-ewwel. Ġifieri din hija anke tiddar hekk tagħmel. Ekku, ma nistgħux ninsew il-minu żgħar, il-minu vulnerablu għandu ċertu sfidi. Dan huwa punt li matul il-mandat tiegħi nistħab mod kontinu sam-il-bidwila li bħala Malti jew anki Għawdex naf xi tfisser l-importanza tal-konnettività. U din l-eżenzjoni tapplika mhux għall-cruise ships imma fejn jidħlu servizzi li huma essenzjali bħal dawk tal-passiġġieri. Il-għalix irridu naraw illi fejn jittu daw s-servizzi ikollna dawn il-liġijiet fis-seħħ ukoll. U bħala ukoll persuna li naħdem mod attiv fil-Kumitat tal-Politika Reġjonali u n-negozjajt għandhom ta' soċjalisti rapport dwar il-gżejjer madwar sen ilu ukoll nimbotta l-qudiem għal dan l-aspett. Irid ukoll napatt mal-gżejjer tagħna mill-Unjoni Ewropea għaliex kultant li jiġri hu meta l-Kummissjoni Ewropea tressaq dawn il-proposti ftit li xejn. Taħseb fil-gżejjer tagħna li għandhom dawn ir-realtajiet u dawn l-isfidi. U aħna rridu li jkun ambizzjonijiet essenzjali fil-qasam diġitali, fil-qasam ambjentali, li kulħadd jagħmel il-qalba l-fuels iktar notfa, għal-trasport iktar nadif, imma fejn hemm min għandu ċertu sfidi bħal gżejjer tagħna inkluż Għawdex intuhom ftit iktar ċans, intuhom ċertu eżenzjonijiet jew trattament differenzjali. Illa li ġnan huwa kif qed iktar kmin ippunt ta' ġustizzja soċjali u essenzjali illi ma nħarsux biss lejn l-ugwaljanza, mmorru pass li lin u nħarsu lejn l-ekwità. Il-għalix l-ekwità tirrikonoxxi li aħna kultant ir-reġjuni tagħna jibdew minn livelli differenti. U jekk gżejjer bħal Għawdex u businesses u residenti ġejjin minn Għawdex u miktar zvantaġġjati, allura rridu intuhom dik il-ftit iktar
biex naraw li jkunu fuq pjattaforma ugwali li jistgħu jikkompetu b'mod ugwali wkoll ma' dawk ġejjin mill-mainland. U dan huwa appunt li sħaqtu wkoll f'dibattitu propju li ħadsem fih il-bieraħ dwar l-istat tal-Unjoni ta' negozji żarru medji tagħna fejn qed irridu nirrikonoxxu li għandna businesses u negozji anke tal-familja ġejjin minn gżejjer żgħar li jridu iktar attenzjoni. Ma rridx indew mek ħafna lil xwettek li fih 15-il minuta nkunu lesti għax naf li taħrab tiġri għal voti oħrajn. Però jekk tħares lura lejn daw is-siċċur li għaddew, inti diġà semmejt ħafna mill-ħidma tiegħek waqt li konna qed nitkellmu. Imma meta tħares lura lejn daw is-siċċur tal-2023, fejn tħossok l-aktar tajba fejn ħidimt? Issa tajli ma fost il-baby skola tiegħek ma tażilx, però żgur hemm xi ħaġa jew oħra li tħossok gburija li jirnexxielek tasal x'imkien. Ara gburija ħafna b'mod konkret fuq din l-eżenzjoni fejn jidħlu gżejjer bħal għawdex il għaliex hija xi ħaġa li rnexxiela tagħmilha b'mod konkret. Iżda wkoll illi qed nibbottal quddiem li kollna l-aċċess għall-internet rikonoxxut bħala dritt fundamentali il għaliex dan huwa punt importanti biex ikollna soċjetà diġitali iktar inklusiva mhux kulħadd jaffordi għall-internet. Iżda l-internet huwa neċessità llum il-ġurnata u gburja wkoll li dal-punt irnexxielu jagħmilha fil-politika diġitali tal-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi li ħan nkunu qed nikkumpanjaw fuq dan il-programm diġitali wkoll fl-elezzjonijiet li ġejjin. Iżda wkoll aspetti diversi nsemmi miżura li hija għall-qalbi miżura b'mod konkret imma li tħalli effett b'mod konkret ukoll. Illi flimkien ma' membri parlamentari oħrajn minn gruppi politiċi differenti u minn pajjiżi differenti irnexxielna nagħmlu pressjoni b'suċċess biex prodotti menstruali, prodotti tal-period, ikunu wkoll available free of charge fit-toilet tal-viżitaturi fil-Parlament Ewropew ta' Strasburgu u Brussell. Ġifier dawk li jiġu jżuruna minn xi xahar ilu lil hawn jidħlu fit-toilets tal-viżitaturi tan-nisa jkunu jistgħu wkoll jaċċessaw daw il-prodotti b'xejn il għaliex ukoll għandna l-element ta' period poverty li huwa realtà. U nħares il-qudiem ukoll lejn il-tabbira tal-gvern dak li kien hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista biex issa wkoll jiġi implementat ta' mod konkret. Dan huwa qasam ukoll ta' ġustizzja il għaliex l-element tal-ġeneru ta' gwaljanza rridu ndirzaw ukoll huwa qasam li ħdimt fuq ukoll b'mod dirett bħala rapporter ewlenija u membru tal-Gender Mainstreaming Network tal-Parlament Ewropew u negozjajt ukoll rapport importanti fuq il-gender mainstreaming u l-ugwaljanza fil-Kumitat tar-Reġjuni. Ekku. 15-il minuta żgur mhumiex biżejjed biex nispjegaw il-ħidma kollha tal-membri parlamentari Ewropej fosthom Josiane Kutajjar. Nirringrazzjak ħafna Josiane, naf li fadalek ħafna xi tajli, però inwedek li wara s-sajf nerġgħu niltaqgħu u nitkellmu bisħieħ fuq dak li jkun għadda u anke fuq dak li jkun ġej, għaliex baqalkom kważi sena sħiħa ta' ħidma quddiemkom u żgur minnhom sa tifqu minn dak li issa dħaltu għalih mhux ħażin bir-ras ngħidilha jien għaliex ħafna drabi tkun determinat inti biex twassal u tikkonvinċi f'ċertu rapporti u ċertu leġizlazzjoni li tkun qed tippreżentaw quddiem il-Parlament Ewropew. Nirringrazzjak ħafna Josiane lilek u lit-tim tiegħek talli tkunu effiċjenti kull darba li nitkellmu. Jiena nwedek li wara s-sajf nerġgħu nitkellmu flimkien fuq ħafna aktar xogħol li tkun qed tagħmel fil-Parlament Ewropew. Nirringrazzjak u tant ieħor lit-tim tekniku ta' miegħek u lit-tim tiegħi li ovvjament essenzjali għaliex waħidna ma kunx nistgħu nagħmlu dak stant xogħol. U jiena nawgura lilek lit-tim kollu u koll il-dawk li qed iseguna is-sajf it-tajjeb, tajjeb ukoll li ngawdu ftit il-żbuħija ta' pajjiżna nqattgħu ftit ħin għalina nfusna mal-familja il għaliex il-mistri huwa essenzjali wkoll. Eżattament. Grazzi Josiane, aħna nkomplu bil-programm tagħna. Fil-fatt issa se nkunu qegħdin nitkellmu ma' membru parlamentari Ewropew ieħor fil-programm tagħna. Fil-fatt is-suġġett ieħor li kien hemm fil-plenarja kien diskuss
u anke sar vot dwaru huwa il-direttiva tal-anti-slap. Kemm il-darba tkellimna dwara f'dan il-programm u tkellimna wkoll ftitilu ma' David Kaza li wkoll permezz tal-kumitat ta' favur il-ġurnalisti u anka tal-libertà tal-medja ikun qed iressa l-punti tagħhom dwar din il-direttiva. U fil-fatt fuq linja magħna għandna wkoll il-David Kaza, nsellimlek David, grazzi tal-li qiegħed magħna tal-li sibt ħin li tkun magħna u nixtieqek terġa' tfakkar lill-udjenza tagħna li qed issegwina x'inhi eżattament l-antislep u dan il-vot li ħadtu nhar it-tlieta li għaddew x'sa jkun qed tifisser anka vizavi ħafna ġurnalisti li ħafna drabi għaliex iresqu l-verità dejjem jaqlawha fuq rasom. Grazzi Amanda, Iva, bħalissa qegħdin nikkonkludu l-aħħar sessjoni tal-plenarja qabel is-sajf. Kellna ġimgħa impenjattiva immens u ħafna mill-files importanti li kellna pendenti ġew konklużi. U ma nistax allura ma nsemmix il-liġi jekk hemm sejħa tadefni, din hija direttiva kontra l-isleps, direttiva importanti immens illi tagħmel parti mill-ħidma kontinwa tal-Parlament Ewropew għal protezzjoni tal-ġurnalisti. L-ewwel nett, l-isleps x'inhuma? Fil-passat rajna u għadna naraw il-proċeduri fil-qorti jiġu abbużati. Ġurnalist li pubblika storja dwar politiku jew negozjant, dak il-politiku l-istorja ma toġbux avolja l-artiklu jkun veritier. Dak il-politiku allura jiftaħ każ il-qorti anka meta jaf illi mhux se jerbaħ, għaliex l-iskop tiegħu ma jkunx biex jerbaħ imma sempliċement biex jaħli l-ħin u r-riżorsi tal-ġurnalist. Każ wieħed diġà gravi, però li rajna aħna kienu każijiet bla bażi ta' xejn, jiġifieri numru kbir ta' każijiet miftuħa f'daqqa. Jew każ miftuħ barra minn Malta fejn l-ispejjeż legali huma enormi. Anke jekk ma jkunx hemm konnessjoni ma' barra. Nerġa' ngħid, m'hemmx tama biex jintrebaħ il-każ, imma minn għandu l-flus biex jarmi, naturalment, se jiftaħ il-każijiet xorta u l-ġurnalist sempliċement biex iwixbu l-każ diġà tiġihom spiża enormi. Din hija l-prattika li rajna tintuża kontra ġurnalisti Maltin li kellhom każijiet miftuħa Arizona, li kellhom teddid ta' każijiet f'Londra u l-Bulgarija, avolja dawn ippubblikaw Malta dwar affarijiet Maltin. Din il-problema ridet tissolva fuq livell Ewropew. Jiena niftakar mill-ewwel kont mort għand il-Kummissjoni Ewropea dak iż-żmien Frans Timmermans li kien qalli li din mhix se tkun possibbli li nsolvuha. Però kien hemm għad kbir ta' ġurnalisti u esperti legali u akademiċi illi qalu mod ieħor. Għamilna kampanja twila ħafna biex nispjegaw x'inhuma slebs, x'kellu jsir biex nikkumbattuhom. U hawnhekk irid nirringrazzja verament lill-Viċi President Vera Jurova li mhux talli laqat l-appelli tiegħi u tal-kollegi tiegħi imma li ħadmet qattieħ biex ippreżentat proposta tajba ħafna. Nhar it-tlieta il-Parlament Ewropew ikkonkluda pożizzjoni tiegħu dwar il-liġi din wara xhur ta' ħidma, ta' kampanji u negozjati u jiena kbur li għandna pożizzjoni b'saħħitha. L-żomm il-punti importanti kollha u li permezz tagħha se niżguraw liġi effettiva. B'din il-pożizzjoni l-Parlament se jkun f'qagħda tajba ħafna biex jinnegozja mal-gvernijiet. Hawnhekk irid nesprimi d-diżappunt tiegħi illi għaliex il-pożizzjoni tal-Kunsill tal-gvernijiet jiġifieri iddajjef kemm xejn il-liġi. L-appell tiegħi huwa naturalment biex il-liġi nżommuha b'saħħitha biex tkun effettiva u li tkun tista' tipproteġi l-ġurnalisti fil-prattika. Għaliex ma rridux li ġurnalist ikun min ikun jikteb il-verità u xorta jista' jiġi msikket għax m'għandux eluf kbar biex jiddefendi l-verità. Din mhix libertà tal-istampa u l-gvernijiet għandhom l-obbligu li jġildu għad-drittijiet tagħna. U wara kollox meta l-ġurnalisti jiġi msikket, meta l-ġurnalisti ma jitħallewx jagħmlu xogħolhom, huwa l-poplu li jbagħti għaliex jitħalla fidlam u l-verità tinħeba għal benefiċċju ta' min irid jitfina. Jiġri x'jiġri rrid ngħid li diġà ksibna ħafna illi għaliex irnexxielna nqajmu kuxjenza kbira dwar slebs. Issa hemm bil-wiesa li dawn il-prattiċi huma kundannabbli u hemm bosta li lesti jsemmaw leħenhom meta jintebħu bihom.
tant li rajna li minn forsi kien qed jaħseb juża dawn il-prattiċi, issa sar jaħseba darbtejn, speċjalment meta jinduna li tista' ddur kontri ħmalajr l-istorja. Tul il-negozjati jiena se neqpa' involut kemm nista' biex inkompli nwassal l-argumenti favur din il-liġi u biex fl-aħħar ikollna soċjetà b'libertà tal-istampa aktar robusta u allura demokrazija aktar b'saħħitha. Wara dik l-ispjega, David, nirringrazzjak ta' dik l-ispjega dwar l-antislep u dwar il-vot, però qabel intemmu din l-intervista xtaqtek ukoll tgħidli daqsxejn fuq kif tħares lejn dawn is-siċur li għaddew fil-ħajja tiegħek fil-Parlament Ewropew anka fil-ħidmiet tiegħek u forsi telenka dawk is-suċċessi li tħoss li f'dawn is-suċċur li għaddew irnexxielek iġġib kemm għal Malta kif ukoll għal kumplament tal-pajjiżi Ewropej fejn jidħlu liġijiet ġenerali ugwali għal pajjiżi kollha. F'din il-parti tal-leġislatura kien hemm ħidma kbira biex nagħlqu l-Fit for 55, kif taf sewwa inti dan huwa pakkett leġislattiv biex nikkumbattu t-tibdil fil-klima u jiena kont parti mit-tim ta' negozjaturi li flimkien ħdimna fuq dawn il-liġijiet b'mod partikolari kont naturalment negozjatur ewlieni fuq il-fond illi huwa r-ruħ soċjali ta' dan il-pakkett. Jina minn dejjem sħaqt illi t-tibdil fi klima għandha tiġi indirizzata bid-determinazzjoni kollha tagħna. Però għandna wkoll niżguraw illi ħadd ma jitħalla waħdu f'din it-tranzizzjoni klimatika. Għalhekk dan il-fond huwa tant importanti għax permezz tiegħu ser inkunu qegħdin ngħinu liċ-ċittadini biex jippreparaw għat-tranzizzjoni biex jinvestu f'enerġija aktar effiċjenti u biex jaqilbu għall-enerġija nadifa. U anke għal minn forsi dawn l-investimenti ma jkunx jista' jagħmilhom mill-ewwel, ħajkollhom is-sapport ta' flus diretti sakemm l-investimenti fit-tul ikunu jistgħu jitlestew. U forsi dak li għalija l-aktar importanti li nexxieli nikseb riżultat tajjeb għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin kien fejn qabel Malta kienet se tieħu biss 5 miljuni u issa ftit aktar minn 60 miljun. Dawn li ser ikunu immobilizzati permezz ta' dan il-fond, ser ikunu investimenti diretti fil-familji Maltin u Għawċin biex innaqsu indipendenza fuq l-enerġija li tniġġes u naqsu wkoll fl-aħħar mill-aħħar il-kontijiet. Issa il-priorità għal Malta għandha tkun illi insolvu wkoll il-problemi tas-salta tad-dritt. Jidher biċ-ċar li progress huwa fjak ħafna u dan mhux inbiss qiegħed ngħidu. Il-Kummissjoni Ewropea fil-rapport tagħha innotat l-effiċjenza tal-ġustizzja sejra lura. Hemm ħafna xogħol li għad irid isir, pereżempju fl-indipendenza tax-xandir u fejn tidħol il-prosekuzzjoni tal-korruzzjoni. Nisimgħu biskandlu wara ieħor, rajna bosta l-iżengi min-naħa tal-gvern, imma l-lajbierek ħadd għadu matressa. Huwa ċar illi hemm liġi għall-allat u hemm liġi oħra għalina l-bnedmin. U din mhix ġusta, il-poplu Malti jixraqlu ħafna aħjar. Sakemm dawn il-problemi għadhom pendenti, iva jiena se nieqpa' naħdem fuqhom u se nieqpa' nżomm pressjoni fuq il-gvern u se nieqpa' viġilanti. Grazzi Amanda. Fuq linja magħna għandna l-Membru Parlamentari Ewropew Dr. Alfred Sand, grazzi ħafna Dr. Sand talli erġajt sibtħin f'din il-plenarja li naf fiċ-ċert li intom impenjati ħafna bil-voti l-ħin kollu li qegħdin jittieħdu u xtaqt il-kummenti tiegħek dwar kif tħares lejn din il-plenarja li kienet imżewqa b'ħafna liġijiet li huma ta' importanza partikolari nsemmilek fuq ir-restawr tan-natura u anka din tal-antislab fost oħrajn. Però nixtieq il-kummenti tiegħek anka fuq din il-plenarja partikolari. Li qed jagħmel il-Parlament bħalissa u kemm jista' jkun ingħaddaf li xkaffi. Ingħaddaf li xkaffi mill-affarijiet li nbedew matul l-aħħar leġislatura u rridu jispiċċaw mela kemm jista' jkun qabel tintemm mill-leġislatura. U effettivament kif għadt int kellna għażla varjata ta' mozzjonijiet differenti, voti differenti. Uħut minnum mux kontroversjali, uħrajn aktar kontroversjali. Għalija l-aktar għada kontroversjali, għalke mux għal-maġġoranza ta' deputati, kienet dik li għettin botta biex id-deċizjonijiet fl-Unjoni Ewropea jittieħdu aktar dak li jsejjaħ il-maġġoranza kwalifikattiva, qualified majority, maġġoranza li assolutament inqis li tmur kontra l-interess Malti. Għax effettivament,
ċerti deċiżjonijiet li bħalissa għandhom bżonn tal-unanimità, ikollhom jew ikunu jistgħu jittieħdu billi jkun hemm ċertu percentaġġ tal-membri pajjiżi membri li jvotaw favur u ċertu percentaġġ tal-popolazzjoni kollha tal-Unjoni Ewropea li allura tkun referibbli għal dawk il-gvernijiet. U pajjiż li x'kemm pajjiż bħal Majji Malta fl-Unjoni Ewropea ħaġa bħal din l-opinjoni tiegħi mhix fl-interess nazzjonali. Mbagħad kien hemm mozzjonijiet oħra li ma tantx huma kontroversjali, semmejt pereżempju il-liġi dwar il-ġurnalisti li jiġu attakkati f'kawżi ta' livell minn pajjiżi barranin, u allura jkunu qegħdin jissograw illi fuq il-liġijiet ta' pajjiżi barranin jaqilgħu fuq l-istejjer qed jirrapportaw, dik wara ma kienx hemm xi problema kbira dwarha. Mbagħad affarijiet oħra li għandhom x'jaqsmu mal-liġijiet fuq in-natura illi dik kienet kontroversjali wkoll. Għax iddaħħal ċerti kunċetti dwar kif il-natura, l-istat naturali jinżamm rinnovat u jinżamm mġedded. Għadha li mbagħad iddaħħal ċerti kontrolli li ġib magħha mbagħad ċerti biżijiet. Ekku, din kienet plenarja wkoll li hija propju 500 ġurnata mill-invażjoni Russa fl-Ukrajina. Kif tara li qed taffettwa anka din l-invażjoni fuq kif il-mod kif qed jimxi sal-Parlament Ewropew? Pereżempju, xin tisma' il-diskussjoni dwar is-semikonduturi u anka l-vot li jittieħed tibda tirrealizza l-qisha l-Unjoni Ewropea qed tirrealizza li f'ħafna qosma anka dan tas-semikonduturi titkun aktar indipendenti. Isu dan il-bżonn ma kienx inħass qabel il-pandemija. U lanqas qabel din l-invażjoni. Taħseb li kien hemm dan l-effett jew ilhom ġejjin l-affarijiet? L-effett tal-Ukrajna huwa differenti minn qed tgħid inti. Dejjem biex jaqsam ma-Chips Act tal-mikroelettronika li ġrat li matul il-pandemija. Il-ktajjen li bihom jiġu jasslu l-provisti għal ikunu jistgħu jsiru ċerti affarijiet inqataw minħabba l-pandemija. U l-Ewropa rrealizzat li qed tiddependi ħafna għal-affarijiet ta' importanza strateġika bi fuq nagħmlu mod iċ-Ċina. U allura dak imbagħad meta jinqataw ir-rabtijiet, se jinqataw għall-gwerra, jew inqataw ħabba pandemija, toħroq problemi għall-produzzjoni ta' affarijiet li huma vitali għall-Unjoni Ewropea, għall-Ewropa, u hemmhekk daħal imbagħad dal-impatt biex ċerti affarijiet ikun hemm fihom dik li jissejjaħ awtonomija strateġika. Li qed tagħmel il-gwerra tal-Ukrajna m'għandha daħal affarijiet differenti. Qed iddaħħal l-aspett militari fil-mod kif l-Unjoni Ewropea tara l-preżenza tagħha. U dan wkoll li huwa ta' preokkupazzjoni kbira, għax wassal biex anke d-deputati Ewropej fil-maġġoranza tagħhom jien ma naqbilx magħhom assolutament, qegħdin jibbakkjaw li joħorġu fondi tal-Unjoni Ewropea ħalli l-ammunition, il-provisti ta' il-fabbriki li jipprovdu l-ammunition tal-gwerra, il-munizzjoni tal-gwerra, jingħataw aktar nifs ħalli jkun jista' jipproduċu aktar. Din hija xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi hija ħażina. Gwerra tal-Ukrajna qed tintuża biex iddaħħal l-aspett militari fit-tmexxija tal-Unjoni Ewropea, ħaġa li assolutament personalment ma naqbilx magħha u mhix żid inqis li mhijiex l-interess nazzjonali ta' Malta. Ekku, fil-fatt titkellem ma' ħafna Maltin u dil-ħaġa jsemmu wielek il-fatt li tidħol f'Unjoni Ewropea li ħafna drabi tibbaża ruħha fuq is-solidarjetà u fuq valuri pjuttost pozittivi mbagħad għandek din il-pressjoni biex ikun hemm aktar fondi għal munizzjon li qisha xi ħaġa li qed tistona f'moħħ ħafna nies li kienu anke jemnu bl-Unjoni Ewropea. Għaddew sitt xhur minn din sena, iktar minn sitt xhur, wasalna fis-seba' xahar ta' din sena 2023. Mill-ħidma kollha tiegħek, Dr. Sant, issa fil-kumitati kollha li kont preżenti fosthom dawk tal-budgets, x'taħseb li spikka l-aktar, ġifieri fejn taħseb li il-ħidma anka bl-interventi tiegħek kienu aktar inata aktar għandhom inata aktar prominenza, kienu aktar ta' importanza. Nżemmi żewġ każi. L-ewwel wieħed huwa dwar il-Bank ta' Investiment Ewropew fejn kont nirrappreżenta l-Soċjalisti Demokratiċi fuq rivista review ta' kif ma xedha l-bank dwar aħħar snin. Kien interessanti ħafna. Il-bank huwa wieħed li ta' min jammiraħ, kif jitmexxa, x'hemm fil-profitti li jagħmel u għall-proġetti li jidħol. Imma żewġ osservazzjonijiet li għaddejna minnu mir-rapport tagħna li kienu konna aħna ispirajnihom, jew qed li rid ikollu aktar dimensjoni soċjali fl-investiment tiegħu. U jkun lest jieħu ftit aktar sogri
في بروجيت اللي ما ينحسوا مش داستانت قوية. والتاني اللي البنك عنده بزون اللي يتراتى للمبيقات والهدمة تياو مود ديفرنت. ما يريدش يريكونوشي اللي عندهم كلهم يونين يوست يكونهم تريد يونين رلاتيوني تنتيني ومهزينة وبازي برسونالي تانت اللي كنام خمس ويتشيدي فالستاف تالبنك ده لخ سنين في سنين ودين شهاجة للبنك ما يريد شف شفتا اللي يأتي رابعندي كونت فوقا وده رفاس الزاينة اللي عنده يأتي رابعندي كونت فوقا واللي عنده يبدأ السيستم تياو التني كاس التني بون كان بشخص ما الفات اللي ده لخ شهور وقت نهدم فول سبيد كوازي فوق ليجي جديدة لسه تخرج الأونيون الأوروبية فين إيات الرابورتير للبرلمان فوق هذي ودين هي ليجي تكنيكا يسمى الليستينج أكت اللي تترات تدور كيف الكومبانيي يهولجوا لسخ ما تخهم للبوبليكو باش يبيعوا تشارتي بروبليمي في الموت كيف تزيست السيستما بريزنتي والكوميسيوني أت تبروبوني ليجي اللي تمشيين من البرلمان اللي تخرج بريفورمي في كيف il-requirements, il-bżonnijiet ta' minn siħroċ l-ismalbeħ jieġu stradati għax għet ikunu diffiċ l-wis, għet ikunu jibsawis u mux għet ikunu bżejt kumpaniji illi għedin jħorġu l-isma ta' xom għalbeħ u jimżon illi dirħaġa titħaffef titħaffef għax jimżon ta' tal-investiment investiment privat u jekk l-investiment privat specialment mill-SMEs ma jħorġ bissu ma jibqa imkallat ma' l-banek ġiri bħalissa, hemm ċertu limitazzjoni fuq kemm se jkun hemm dal-investiment. Allura bħalissa qed naħġlu kemm nistgħu biex il-bidlijiet li hemm bżonn isiru permezz tal-liġi jiddaħlu u qegħdin race against time biex inlaħqu din il-bidla sal-aħħar tal-leġislatura billi l-ewwel għadwa mill-Parlament Ewropew u mbagħad ngħadwa min-negozjati li jridu jsiru mal-Kunsill tal-Ministri. Ekku, Dr. Sant, nirringrazzjak il-ħin għall-intervista għaddilna, mhux għax nixtieq nieqaf hawnhekk, għax miegħek dejjem interessanti li nitkellmu però naf li inti impenjat ħafna illum b'aktar xogħol fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Nirringrazzjak ħafna tal-kontribut tiegħek, nirringrazzja wkoll it-tim tiegħek li dejjem kien effiċjenti meta kellna bżonn il-kummenti tiegħek u mwedek li wara s-sajf nerġgħu nkomplu nitkellmu fuq aktar ħidmiet li twettaq inti fil-Parlament Ewropew, ovvjament dejjem bl-interess fuq moħħok tkun Malta. Grazzi ħafna. Dr. Sant, nawguralek is-sajf tajjeb. Is-sajf tajjeb lilek u lit-tim tiegħek u biex intemmu dan il-programm ħadna wkoll il-kummenti tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fejn tkellimna magħha dwar x'kienu l-aktar skont l-opinjoni tagħha elementi importanti li għaddew mill-Parlament Ewropew li kienu diskussi fil-Parlament Ewropew tul dawn l-aħħar sitt xhur ta' din is-sena u anke tlabna l-kumment tagħha dwar l-elezzjonijiet li għandhom iseħħu f'Ġunju li ġej, Ġunju 2024. Naraw x'qaltilna il-President tal-Parlament Ewropew. Insellimlek Amanda u nsellem lill-udjenza tal-programm Dinja Ewropa. Ninsabu issa 11-il xahar il-bogħod mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Elezzjoni li fija il-poplu Malti Wawċi se jkun qed jagħżel is-sitt membri tiegħu fil-Parlament Ewropew l-MEPs biex jirrappreżentah fil-ħames snin li ġejjin. Jiena bippjaċir ser inkun kandidata f'din l-elezzjoni għaliex nemmen li baqa' ħafna aktar x'namlu. Ħalli kull Malti u Maltija, Wawċi u Wawċija, igawdu mill-potenzjal sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Għamilna ħafna u baqa' għandna x'namlu sal-elezzjoni ta' Ġunju li ġej. Ma jien għandi tama kbira li jekk nibqgħu mexjin kif sejri, ser naslu. Nieħdu pereżempju settur li affettwa lilna kollha, il-qasam diġitali. Parlament Ewropew għadu kif approva l-ewwel liġi fid-dinja li tirregola l-intelliġenza artifiċjali. Vot storiku. It-teknoloġija qed tevolvi u aħna rridu nkunu lesti għal din il-bidla. Anzi, ngħid li rridu nkunu aħna l-mutur li nġibu l-bidliet u naħtfu l-opportunitajiet. Dan każ wieħed biss. Fejn qed naraw l-Ewropa fi tmexxija. L-istess kif rajna b'rabta mal-invażjoni tar-Russja fl-Ukrajna. Ewropa maquda tappoġġja bi sħiħ pajjiż sovran li spiċċa attakkat minn pajjiż ieħor. U ma nistgħux nieqfu hemm. Ma nistgħux inħallilu l-Ukrajna tiġġieled waħedha. Irridu nibqgħu nagħtuhom l-appoġġ kollu tagħna. U dawn għaliex qed jiġġieldu għalina, għall-valuri tagħna, għall-identità tagħna, għad-demokrazija, għall-libertà. Valuri li aħna mhux biss nemmnu fihom imma mħadnuhom. L-immigrazzjoni mhux sfida ġdida. Parlament Ewropew għandu pożizzjoni soda u b'saħħitha. Issa kellna wkoll żvilupp minn naħa tal-gvernijiet fejn kien qbil fil-Kunsill
u bekk nistgħu nibdew in-negozjati. Dan żvilupp importanti immens. Il-Parlament Ewropew irrid li sal-elezzjoni tas-sena d-dieħla tinstab triq il-qudiem li tirrispetta l-frontieri esterni, li hija ġusta ma' dawk li għandhom ikunu protetti, b'saħħitha ma' dawk li mhumiex eliġibbli, u li tkisser dalba għal dejjem min-negozju ta' traffikanti li jabbużaw minn dawk l-aktar vulnerabbli. Għandhom ikunu l-liġijiet tagħna li jfasslu r-regoli, mhux it-traffikanti. Hemm oqsa oħra li għamilna progress fihom, l-ambjent fejn qed insaħħu l-ġlieda tagħna kontra l-plastik li jintuża darba biss. Irridu naraw li l-familji tagħna ma jkunux il-vittmi tal-inflazzjoni u rridu nibqgħu naħdmu biex fl-Ewropa kulħadd ikun liberu li jgħix fis-sigurtà. Qabel nagħlaq nixtieq nagħmel appell lil kull min insegwina. Il-vot tagħkom fl-elezzjoni tas-sena d-dieħla jgħod. Jekk ma toħorġux tivvutaw intom, ser tkunu qed tħallu lil ħadd ieħor biex jagħżel għalikom għaliex is-sitt MPs Maltin xorta ser jiġu eletti. Meta tkun qed tivvota inti, tkun qed tagħmel l-għażla inti stess u mhux jiddeċiedi ħadd ieħor għalik. Jiena minn ħadd tiegħi ser nibqa' naħdem kuljum biex Malta jibqa' jkollha vuċi b'saħħitha fil-fora Ewropej. Biex nikzbu aktar riżultati u nwettqu aktar suċċessi flimkien. Grazzi. Nirringrazzjaw ukoll il-Roberta Mezzola talli sabet il-ħin biex tagħti ukoll kumment propju għal dan il-programm. Nirringrazzjaw ukoll lit-tim tagħha li dejjem kienu effiċjenti fil-ħidma kbira li għandha bħala President tal-Parlament Ewropew u jilqgħu ukoll it-talbiet tagħna biex ikollna lill-President tal-Parlament Ewropew ukoll fil-programm tagħna. Jiena wasalt fit-tmiem ta' dan il-programm Dinja Ewropa, ilna 13-il programm oħra minn April li għadda. Nitkellmu flimkien dwar il-ħidma tal-Parlament Ewropew, dan il-programm se jerġa' jkun magħkom f'Ottubru li ġej biex inkunu qed nintaqgħu aktar ma' membri parlamentari Ewropej Maltin speċjalment li jkunu qegħdin jaħdmu fuq qosma differenti li finalment l-iskop tagħhom u li jresqu l-aħjar interess ta' Malta u għawdex f'dawn il-liġijiet li jkunu qegħdin diskussi kuljum kontinwament kemm fil-Parlament Ewropew kif ukoll fil-kumitati rispettivi fejn dawn il-membri parlamentari Ewropej ikunu involuti. Ovvjament minn Ottubru il-qudiem se tkun qed tirranka aktar il-ġirja lejn l-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej fejn imbagħad aħna kollha għandna d-dover li nivvutaw fl-elezzjonijiet għal membri parlamentari Ewropej li ħajkunu qegħdin jirrappreżentawna imbagħad għas-snin li ġejjin fil-Parlament Ewropew. Jiena nirringrazzjakom tal-li dejjem issegwu dan il-programm kemm fuq newsbook.com.mt u anka fuq 103 Malta's Heart. Grazzi u sajf it-tajjeb.